Aħna niċċelebraw l-inawgurazzjoni ta' Dar Sant'Anna qegħdin infakru wkoll iżjed minn 200 sena ta' solidarjetà ta' preżenza fl-Isla li tagħti kien lil diversi kategoriji ta' nies, lin-nies invalidi u mbagħad lill-anzjani. Llum din id-Dar Sant'Anna qiegħda tilqa' 25 persuna li għandhom bżonn tiġijiet speċjali. Fl-istess ħin qegħdin niċċelebraw u nfakru is-sinerġija, ix-xogħol flimkien tal-Knisja, tal-Istat u tal-Privat. Dan huwa mudell sabiħ li qed jagħti riżultat tajjeb ħafna u għandu jkun mudell ta' tama għall-pajjiżna.